Kont il-kandidat nazjonalista Salvo Mallija Malta ija fi stat faxxista. Ekkiteb Mallija n-nifsu l gazzetta l-lum fejn saħ li pajizna huwa stat faxxista pal-tazmin Mussolini fl-Italja. Saħan sitra Salvo Mallija għal li l-gvern laburista għar mill faxxisti ta' Mussolini. Fartiklu kontra gvern laburista, Salvo Mallija attakka l prim Malti Dr. Roberta Bela u semma saħan sitra l-Bint, il-Prim-ministru. L-istar kandidate tal-Partit Nazjonalista fl-elezzjoni ġenerali tal-2017 mux l ewwel darba li attakka l partit Laburista u jsemmi affarijiet estremi fostom kien semma in nazizmu Salvu mal sab il-kien ta' nies fil-Partit Nazjonalista fostom ta' tmexxija tal-partit. Fi żmien li Sami Buzottil kien kap tal-Partit Nazjonalista u dejjem għalin sab kuntent bid-diskors ta' Salvu Malija u saħaq li tkellem b'mod aċċettabbli. Għalek ma jbezzanix xaħat pal salvu. Għalek ta' salvu mal-lija li il-Prim-Ministru kważi kważi mal-pesta. ma salvu għandu mod kolorit ta' kif jitkellem, ma laħar sinu noqot nidġudika kif jitkellem Reno u kif jitkellem salvu. Jena konti għad prezenti u naf il-kontest li fija għala u għakontest li għacċettabli għandu dritt tal-opinjoni tijaw. Minna ħal-ohra salvu mal kien jattakka l-Ejdrin Delija b'tal fazzjoni ta' Simon Buzottil, l-lum għara Bernard Grek, kienu japrofaw juħdu għosb dak li kien etja Malija. Fil-fat salvo Malija kien sejja himbeċilli li deputati li ma kienux sfiduċew lill l Delija u kien anke għajjar li l-ex-kap nazjonalista Delija bħala buffu. Kiena kull marit, timbor najdlom, bis ma kemm intom partit tannejk, għakob dak il-buffu bħala lide. Salvo Malija mux bis kien għajjar li ta' kontrallum wara Berna Grek, izda anki li l-Maltin. U li il-poplu biskin jħasra, Għadna l ura u, ma nafux di fil-demokrazija, for a very simple reason li għana 98% minna mentalità arbija, u l-għara fil-demokrazija ma jifmuwix.